Madre Teresa, Duncan Psajla u Victor Tedesco kollha jinstabu taħt saqaf wieħed f'wirja li bħalissa tittella fil-Ħamrun. Il-wirja għandalan li turi l-Ħamrun tal-passat permezz ta' kollezzjoni ta' ritratti storiċi. Segretarju Eżekuttiv tal-Kunsill Lokali tal-Ħamrun, Tanja Ġuż Borġ, qalet li r-rispons tal-pubbliku kien wieħed trement b'ħafna nies javviċinawha biex jaqsmu magħha l-albums u ritratti tagħhom. Wieħed minnhom huwa b'mod speċjali qed fl-ewwel kamra tal-wirja tagħna li propju il-tabut tal-poeta nazzjonali Duncan Psajla għadda mis-Srederja lil Ħamrun. Jiġifieri nqabad fuq dan ir-ritratt, u mbagħad kellna ritratt jgħid fil-fatt hawnhekk viċin ħafna li mmexa immensament, hemm tliet ikoni Ħamruniżi fih. La nsemmihom Ħamruniżi jafu min huma wkoll u anke l-barranin ikolli ngħid. Victor Tedesco, ovvjament tal-Ħamrun Spartas, Dun Franz Camilleri, poeta ċelebri Ħamruniż, u Dun Giuseppe Aċ qegħdin f'ritratt wieħed fil-Knisja ta' San Gaetano fl-ewwel trofew li kienu rebħu l-Ħamrun Spartans. Fost ir-ritratti wieħed partikolari li qed jiġbed l-attenzjoni. Dal-persuna jiġi għandi dan ritratt. U inti taraħ u f'dan ir-ritratt kien hemm ħadd ħlief Madre Teresa di Kalkutta. Jiġifieri din kienet qiegħed ukoll f'din il-kamra u hekk ġiet il-Knisja tal-Immakulata Kunċizzjoni l-Ħamrun għamlet il-viżit tagħha hemmhekk. X'in jaraw għan-nies kulħadd qed imma dik iva hi. Fil-wirja xeni ta' toroq kif kienu sninilu ritratti minn gazzetti tal-passat kif ukoll materjal relatat mal-ferroviji li darba kien jgħaddu mill-Ħamrun. Ma tantx qed naraw karozzi tal-linja fir-ritratti taw, però naraw ġiex means of transport importanti. Il-ferrovija u t-tram. Il-ferrovija li kienet tivvjaġġa fuq l-outskirts tal-pajjeżaġġ u it-tram li kien purament fit-toroq prinċipali. L-istazzjon tat-trejn, l-istazzjon tal-ferrovija, kien jiġi wara l-assa tal-pulizija u kien stazzjon importanti. Għaliex ma kienx ġa stazzjon imma kellek kumpless. Fih kienet issir il-maintenance, kien isiru ħafna affarijiet. Il-wirja toffri opportunità unika biex il-pubbliku japprezza l-wirt storiku u kulturali tal-Ħamrun. Fl-istess ħin, tfakkira sabiħa ta' kemm il-memorju u l-istejjer tal-passat jibqgħu jgħixu permezz ta' ritratti bħal dawn.